Il-Konċilju Vatikan II huwa l-ogħla espressjoni tal-Maġisteru tal-Knisja f'dawn l-aħħar snin, inżamm bejn l-1962 u l-1965. Għat li ma kienx maġisteru strettament dottrinali imma primarjament pastorali biex jitkellem u jorjenta l-Knisja fir-relazzjoni tagħha mad-dinja, tana wkoll xi materji dottrinali fost dawn għandna tagħlim dwar l-isqfijiet il-Ministeru Episkopali. Dwar dan jitkellem b'mod partikolari f'żewġ dokumenti. Fid-digriet dedikat propju lill-Ministeru Episkopali, il-Christus Dominus, u fuq kollox f'parti mill-Kostituzzjoni Dogmatika Lumen Gentium milli ħafna jqisuha bħala l-aktar dokument importanti u fundamentali tal-Knisja. Difatti fil-waqt li il-Christus Dominus jitkellem dwar il-Ministeru Episkopali fil-Knisja Universali, fil-Dioċesi u fuq livell nazzjonali, il-Lumen Gentium fil-kapitlu 3 tagħha titkellem dwar il-ġerarkija tal-Knisja u il-ġerarkija fil-Knisja. U titkellem mod partikolari allura fuq il-Ministeru Episkopali frabta mal-Ministeru Petrejn u mal-Kulleġġ Episkopali. Studjużi jgħidulna li il-Konċilju Vatikan II jekk naqbdu topic dottrinali partikolari li jitkellem dwar huwa proprju dwar l-Episkopat. Għaliex jistqar illi bl-ordinazzjoni, anzi bil-konsagrazzjoni episkopali l-isqof għandu il-milja ta' l-ordni sagri. Huwa u jitkellem dwar sejħa l-Ministeru id-dinjità tal-isqfijiet il-Konċilju Vatikan II fil-Lumen Gentium jagħtina żewġ premessi importanti ħafna biex nifhmu il-Ministeru tal-Isqof li huwa Ministeru b'dinjità kbira ħafna. Ipoġġi il-Ministeru tal-Isqof fil-kuntest tal-Knisja, poplu ta' Alla. Difatti huwa t-tielet kapitlu il-ġerarkija tal-Knisja u ipoġġija wara t-tieni kapitlu, jiġifieri wara li jitkellem dwar il-Knisja il-poplu ta' Alla. Jiġifieri l-Episkopat huwa fiħdan il-Knisja, fiħdan il-poplu ta' Alla. L-Isqof huwa parti mill-poplu ta' Alla, mhux fuq il-poplu ta' Alla. Għalkemm għandu uffiċċju Ministeru tat-Tmexxija tal-poplu ta' Alla. It-tieni punt li semmi d-dokument konċiljari il-Lumen Gentium huwa meta jitkellem mill-Ministeru ġerarkiku tal-Knisja allura b'mod partikolari l-Isqof fil-kuntest tal-Ministeri li l-Ispirtu Santu jqajjem fil-Knisja tiegħu. Jiġifieri l-uffiċċju tal-Isqof huwa wieħed mill-ħafna ministeri. Għalkemm huwa ministeru importanti ħafna għaliex il-Konċilju jitkellem imbagħad minn Ministeru tripliku li għandu l-Isqof, jiġifieri l-Ministeru tat-Tmexxija, il-Ministeru tat-Tagħlim u l-Ministeru tal-Qudusija. Ċertament li l-Isqof fil-Knisja u fid-Dioċesi tiegħu għandu rwol ministeru sejħa fundamentali u importanti ħafna. Il-Ministeru tal-Isqof ma nistgħux nifhmuh jekk mhux frabta mal-Knisja kollha, b'mod partikolari frabta mal-Isqof li għandu l-Uffiċċju Petrejn, il-Ministeru ta' Għaqda mal-Knisja kollha u mal-Kulleġġ tal-Isqfijiet li huma s-suċċessuri ta' l-Apostli. Minkejja l-awtorità illi allura dan l-uffiċċju għandu sija tal-Isqof fid-Dioċesi tiegħu u sija tal-Isqof frabta mal-Kulleġġ Episkopali mal-Knisja kollha u frabta mal-uffiċċju tal-Papa l-Isqof ta' Ruma. Aħna ma nistgħux nifhmu dan l-uffiċċju dan il-Ministeru jekk mhux fid-dawl tal-qadej u tas-servizz għall-poplu kollu ta' Alla. Kemm fid-Dioċesi tiegħu meta l-Isqof huwa Isqof Dioċesan, allura jirrappreżenta mhux lill-Papa bħalma jagħmel in-Nunzju, ma jirrappreżenta direttament lil Kristu fil-Knisja tiegħu huwa s-sinjal tal-milja tal-Knisja. Is-sinjal ta' Kristu jirrappreżenta lil Kristu huwa sinjal tal-għaqda
tal-Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika fid-djoċesi tiegħu, però qatt ma jista' jinftiem jekk mhux faqda mal-bqija tal-Knisja u faqda mal-kulleġġ episkopali. Biex joħroġ aktar dan l-uffiċċju dan il-Ministeru u l-importanza tiegħu għall-Knisja kollha, propju wara l-Konċilju Vatikan it-tieni, il-Papa Pawlu VI, il-Papa li mexxa pratikament il-Konċilju Vatikan it-tieni, nieda s-Sinodu tal-Isqfijiet li hija struttura permanenti fil-Knisja fejn kull sentejn jiltaqgħu flimkien grupp ta' isqfijiet biex jgħinu lil Papa propju fit-tmexxija tal-ħajja u tal-Ministeru tiegħu fil-ħajja tal-Knisja. U l-Papa preżenti qiegħed jenfasizza ħafna issa s-sinodalità filwaqt li l-Konċilju enfasizza ħafna il-kolleġjalità tal-isfiet għalhekk il-kulleġġ episkopali, dan il-Papa qed jenfasizza ħafna issa il-valur ieħor, is-sinodalità biex toħroġ aktar il-funzjoni u l-missjoni tal-isqof propju fil-Knisja partikolari tiegħu, fid-djoċesi tiegħu.